Il-Gvern investa ma' 300,000 euro f'erba' vetturi speċjalizzati għal operazzjonijiet partikolari li jistgħu jseħħu f'Malta u f'Għawdex. Waqt esibizzjoni tal-odda l-ġdida d-Direttur Ġenerali għall Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla spjega li dawn se jintużaw għal sitwazzjonijiet speċifiċi. Fosthom hemm vettura li tista' ġġorr diversi għodda biex tagħti appoġġ lis-soqfa f'każ ta' bżonn, flimkien ma' żewġ vetturi loġistiċi m'amra b'tamir differenti li se jkunu stazzjonati f'Kordin u f'Għawdex. Spjega kif l-aħħar vettura hija dik illi tagħmilha aktar faċli biex id-Dipartiment jagħmel xogħlu fid-dlam. Ovvjament il-vettura l-prinċipali li hija ta' 60 kVA dik tkun stazzjonata ġewwa ħalfar u ħadintuża l-iktar meta jkollok inċidenti bil-lejl u tkun trid inti sapport qawwi ta' dawl. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri sostna kif dan l-investiment mhuwiex wieħed iżolat, hekk kif il-Ministeru ħabbar investiment fih dan l-istess dipartiment kważi kull xahar. Huwa qal kif bekk il-Protezzjoni Ċivili ma baqax dipartiment tat-tieni klassi bħalma kien taħt amministrazzjonijiet oħra. Tenna kif fl-aħħar mill-aħħar dawn l-investimenti fil-protezzjoni ċivili huma investimenti fis-sigurtà tal-poplu Malti u Għawċi. Il-Malti taħseb fil-ħażin sabiex it-tajjeb ma jonosx. U dak huwa dak li nagħmlu fil-Ministeru tal-Intern speċjalment fejn jidħol il-protezzjoni ċivili sabiex naraw li s-sigurtà tal-Maltin u Għawċin tkun imħarsa f'kull moment. L-investiment tal-lum huwa ammirat sabiex il-protezzjoni ċivili tkun anke preparata fi kwalunkwe ħin tal-ġurnata, anke bil-lejl. Illi kollha l-investiment kollu li hemm bżonn, l-għodda kollha li hemm bżonn sabiex il-ħaddiema tagħha jkunu jistgħu jisalvaw aktar ħajjiet.